F'pajjiżna hawn madwar 1500 persuna liċenzjata biex jaħdmu fix-xogħol pirotekniku. Dan f'4 kategoriji ta' liċenzji għal manifattura tal-logħob tan-nar fejn kull waħda tistipula l-livell ta' responsabilità fil-kmamar tan-nar. Riċentament fl-Akkademja għal Korpi Dixxiplinati ta' Kandja sar refresher course għal dawk li għandhom il-liċenzja A tal-logħob tan-nar pirotekniku. F'pajjiżna 216 persuna għandhom din il-liċenzja A li tagħti responsabilità ewlenija fil-manifattura u fis-supervizjoni tal-ħruġ tal-logħob tan-nar. Minn dawn 162 persuna attendew u poġġew għall-istessjar meħtieġ illi sar l-ewwel darba minn meta ġiet mogħtija l-liċenzja. Stanley Azzopardi li kien parti minn dan il-kors spjegalna l-importanza ta' kors bħal dan meta wieħed ikollu responsabilità u r-riskju ta' kamra tan-nar. Il-kors kien xi ħaġa interessanti għax kien refresher course. Ma kienx il-kors li qed jagħti l-liċenzja, kien il-kors li qed ifakkar lil dawk li diġà għandhom il-liċenzja x'inhuma r-rwolijiet, id-dmirijiet tagħhom, l-aspetti tas-saħħa u sigurtà ta' din l-aspett tal-logħob tan-nar. Issa jmiss li fi żmien li ġej isir refresher course għal dawk li għandhom il-liċenzja B tal-logħob tan-nar pirotekniku. 823 persuna li għandhom liċenzja B jistgħu jibbenefikaw minn dan il-kors. Azzopardi spjega wkoll kif kors ta' dan it-tip huwa ta' benefiċċju kbir għaliex dak li talmu għall-ewwel darba issa jista' jkun attwat fid-dawl li hija l-ewwel darba li qed isiru korsijiet ta' dan it-tip. Li kien tajjeb ta' dan il-kors li l-kors attakka propju, ġie attwat propju f'dak iż-żmien fejn kien hemm il-perjodu tal-attenzjoni. Allura wieħed għandu jistenna li l-perjodu tal-attenzjoni jiġi estiż, ikompli jiġi estiż b'mod li fih id-dilettant b'dak li tgħallem ikun qiegħed letteralment jatwah waqt il-manifattura.